Is-sibt filgħodu l-Partit Nazzjonalista laqqa l-Kumitati Distrettwali tiegħu f'dik li kienet deskritta bħala laqgħa importanti mill-Assistent Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono. Għal din il-laqgħa kienu mistiedna l-uffiċjali tal-kumitati, assistenti segretarji u rappreżentanti distrettwali. One News jista' jiżvela li matul din il-laqgħa kienu diskussa tħejjiet li qed isiru f'każ li tissejjaħ elezzjoni ġenerali u l-irwoli li possibilment se jkollhom dawn l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista fil-kampanja elettorali. Impjegati fid-Dar Ċentrali pruvaw jagħtu l-impressjoni li din ma kienitx laqgħa importanti, iżda sempliċement festin biex jiċċelebraw il-bidu tas-sena. Sa dan it-tant bosta persuni jagħmlu kuntatt ma' One News jilmentaw mill-fatt li l-Partit Nazzjonalista kien qed juża l-email address tagħhom mingħajr il-kunsens tagħhom. Jidher li dawn l-emails intbagħtu mingħajr il-kunsens tal-persuni li rċevewhom tant li ntbagħtu saħansitra lil uħud mill-ġurnalisti ta' One News fuq l-email address tal-kumpanija. Permezz ta' dawn l-emails il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jikkonvinċi lin-nies biex jidħlu tesserati miegħu. Għadu mhux magħruf x'passi se jkunu qed jittieħdu mill-Kummissarju tad-Data Protection biex ikun assigurat li m'hemm l-ebda ksur tal-liġi. Kapitlu 440 tal-Liġijiet ta' Malta li jitratta l-protezzjoni u l-privatezza tad-data ma jippermettix li l-informazzjoni dwar l-individwi, inkluż email, tintuża minn terzi persuni jew wara minn hekk li jsir beħ tal-istitwal bl-email addresses ta' persuni.